Fis-sena 2014 diversi istituzzjonijiet internazzjonali ikkummentaw b'mod pożittiv dwar l-ekonomija ta' pajjiżna. Bl-aħħar istituzzjoni tkun il-Fond Monetarju Internazzjonali. Wara li fl-aħħar ġimgħat intbagħtu att ta' esperti bilan li jistħarġu l-ekonomija ta' pajjiżna, l-IMF ippubblika l-konklużjonijiet tiegħu fejn qal li tkabbir ekonomiku huwa wieħed mill-ogħla fiż-żona euro. Iżda minkejja dawn iċ-ċertifikati pożittivi, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għadu jitkellem b'mod negattiv dwar l-ekonomija. Il-biraħ ġie ppubblikat ir-rapport tal-IMF, rapport li tkellem mod pożittiv dwar it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista għadu jara l-botot ħomor jixelu u għadu jaħseb li pajjiżna ħajidħol f'bailout? Iva, risposta il-mistoqsija li jmiss? U skont Busuttil, issa anke n-nies qed jaraw dawn il-botot ħomor. Hemm numru ta' botot ħomor illi grazzi għall-oppożizzjoni in-nies bdew jaraw u jħossu aktar. Minkejja diversi miżuri li tħabbru fil-budget immirati biex jgħinu l-familji, il-kap nazzjonalista qal li dan huwa gvern xħieħ. Gvern illi kien xħieħ man-nies illi qegħdin fid-djar. Matul l-2014 il-gvern raħħas il-kontijiet tad-dawl għall-familji b'25%. Dan fi pjan tal-enerġija li l-kap tal-Oppożizzjoni ma jistax jaċċetta. Ara, l-ewwel nett, dak li qed jagħmel il-gvern fil-aspett tal-enerġija huwa mibni fuq gidba, fuq ingann. Fil-jiem li għaddew ġie ffirmat il-ftehim bejn Ene Malta u Shanghai Electric, ftehim li se jara investiment ta' 320 miljun euro. Għaldaqstant staqsejna lill-kap nazzjonalista xi pjan kellu l-Partit Nazzjonalista biex inaqqas id-dejn ta' 800 miljun euro fl-Ene Malta. Iżda hu għażel li jinjora l-mistoqsija tagħna. Sa dan it-tant b'reazzjoni għal din il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Partit Laburista qal li matul din is-sena il-poplu Malti wawċi rad differenza bejn min hu negattiv u kollox ħażin, bejn min ma jwettaqx dak li jitkellem tant fuqu u min jaħdem verament biex il-poplu Malti wawċi ikompli sejr il qudiem, bejn min jaf li mhux perfett iżda li għandu l-ottimiżmu biex ikompli jaħdem iktar.